Fl-istorja ta' pajjiżna, il-ġurnata tal-15 ta' Awwissu tibqa' xempju ta' twemmin b'saħħtu li ġenżna sa minn dejjem kellu f'Marija Santissima. Dan minħabba li lura fl-1942 f'nofs gwerra qalila fejn il-Maltin kienu diġà sofrew attakki ħorox fuq darhom u nieshom, waslet it-tama. It-tama f'nofs dan il-perjodu mdallam wasal fil-forma ta' 4 bastimenti mimlija provvisti minn konvoj sħiħ ta' 14 il-bastiment. Fl-istess kmamar illi fihom ġew pjanati għexieren ta' operazzjonijiet militari Ingliżi, tkellimna maċ-Chairman Eżekuttiv tal-Fondazzjoni Wirt Artna Mario Farrugia. Bil-bandiera oriġinali ta' wieħed mill-bastimenti li waslu f'pajjiżna bħala parti mill-konvoj ta' Santa Marija huwa spjega kif il-bastimenti ma waslux kollha f'daqqa. L-ewwel daħlu tlieta fit-13 ta' Awwissu, imbagħad fl-14 ta' Awwissu daħal it-tanker Ohio li kien maqsum, dana kien ġie abbanduna xi 3 darbiet fil-baħar u kien sitwazzjoni pratikament kien se jereq. Però ovvjament id-destin ried li dan jidħol. Kif daħal dan it-tanker, is-sitwazzjoni nbidlet immedjatament. Fil-fatt, l-ajruplani bbażati f'Malta setgħu jerġgħu jibdew l-offensiva kontra l-Assi biex imbagħad meta f'Ottubru ta' 42 kien hemm il-battalja tal-Alamein, l-Assi kienu l-underdog. Huwa spjega kif dan il-konvoj kien sar fi żmien fejn Malta kienet kompletament maqtuwa mill-provvisti u li għalhekk l-attakki tagħha fil-gwerra kienu limitati ħafna. Stqar kif għalhekk dan il-konvoj kien kruċjali li jasal jekk il-forzi Brittaniċi seta' qatt ikollhom ċans jirbħu l-gwerra. Dan fil-waqt li l-għadu ma setax iħalli l-provvisti jaslu lejn xtutna. Il-forzi bbażati f'Malta kienu erqu madwar 35% tal-materjal kollu li kien qed jinbagħat bil-baħar mill-Ewropa għan Nord Afrika. U kien għalhekk illi meta il-Operation Pedestal bdiet, din bdiet kmieni f'Awwissu, il-forzi tal-Assi fil-Mediterran attakkaw b'kull mezz possibbli, pruvaw jerquhom il-bastimenti, rridu jerquhom għax kienu jafu illi jekk jidħol partikolarment tanker, is-sitwazzjoni tarġa' tinbidel. Fil-waqt li l-impressjoni li żjed popolari hija li dan il-konvoj qatal ġuħ tal-Maltin, Farrugia spjega kif il-qagħda tal-Maltin ftit marret tal-aħjar. Madankollu xorta waħda il-wasla għal-Maltin dak iż-żmien kienet grazzja mibgħuta mis-sema. Dan għaliex fehmu li l-provvisti li waslu f'pajjiżna kienu biżżejjed biex il-qawwiet Ingliżi jerġgħu jibdew joħorġu fuq l-offensiva kontra il-qawwiet tal-għadu. Il-Maltin fehmu mill-ewwel illi permezz ta' dana il-konvoj Malta kienet salvata. Illa għaliex issa Malta seta' tarġa' tibda tattakka. Mhux taqla biss, ma tista' tattakka wkoll.